Bilan li terġa' tibda titkattar il-popolazzjoni tar-rizzi fil-Gżejjer Maltin minħabba anke riski ta' estinzjoni lokali, il-Gvern vara żewġ inizjattivi konġunti. Ir-rizza qiegħ birwol importanti fl-ekosistema marittima għax tassigura l-għejxien ta' 18-il speċi ta' ħut differenti. Fil-fatt mingħajr rizzi fl-ibħra tagħna jiżdied ir-riskju li speċi aljeni u invażivi jissaħħu fl-ibħra tagħna b'impatt negattiv akbar fuq l-ekosistema. Matul is-snin jirriżulta li l-popolazzjoni tar-rizzi naqset drastikament u studju mill-Awtorità għall-Ambjent u Riżorsi l-ERA sab li din tinsab f'riskju serju li tiġi estinta f'pajjiżna. Fl-ewwel inizjattiva d-Dipartiment tal-Akwakultura għaddej bi proġett ta' restocking tar-rizzi fejn qed jiġu kultivati u mrobbija fil-laboratorji biex terġa' tiżdied il-popolazzjoni tagħhom fl-ibħra Maltin. Fit-tieni inizjattiva mill-ġimgħa 7 ta' Lulju daħal fis-seħħ l-avviż legali li jagħti bidu għal perjodu ta' sentejn fejn il-ġbir tar-rizzi sar illegali. Dan bilan li l-popolazzjoni tar-rizzi f'pajjiżna terġa' tirkupra. Minkejja dan il-liġi ma tipprojbixxix l-importazzjoni ta' rizzi jew prodotti minnhom, bħal pereżempju għall-użu minn ristoranti, għalkemm min jimporta r-rizzi għandu jżomm id-dokumentazzjoni relevanti biex juri l-oriġini f'każ ta' spezzjonijiet. Il-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Intrapriża Mirjam Dalli flimkien mas-Segretarju Parlamentari għas-Sajd, l-Akwakultura u Drittijiet tal-Annimali Elisha Buġeja Sajd żaru s-sit fejn għaddejja l-kultivazzjoni tar-rizzi fit-Torri ta' San Luċjan. Il-pjan ta' kultivazzjoni kumplimenta l-Pjan Nazzjonali Multianwali ta' Malta sal-2030 għall-iżvilupp sostenibbli tal-akwakultura li jenfasizza l-importanza ta' diversifikazzjoni fl-akwakultura. L-istrateġija ta' implementazzjoni tinvolvi diversi passi importanti fosthom li r-rizzi li qegħdin fil-laboratorju ikunu fl-aħjar saħħa riproduttiva tagħhom. Matul il-proġett kollu it-tkabbir tagħhom se jkun sorveljat u se jiġu studjati fid-dettall in-nutrizzjoni tagħhom kif ukoll it-teħid tad-DNA. Qegħdin naraw ukoll li nkunu qegħdin nagħtu nifs lill-popolazzjoni tar-rizzi madwar il-Gżejjer u fl-istess ħin moratorium ta' sentejn biex inkunu qegħdin nagħtu spazju ħalli ma jinqabdux rizzi f'dawn is-sentejn mill-ibħra ta' madwarna u nkunu qegħdin nagħtu spazju biex ir-rizzi jkunu jistgħu jirriġeneraw ruhom fil-Gżejjer tagħna. Is-Segretarju Parlamentari Buġeja Sajd spjegat li sentejn ilu id-Dipartiment tal-Akwakultura ra li n-numru ta' rizzi fl-ibħra Maltin kienu qed jonqsu u b'mod proattiv ħal inizjattiva biex dan jiġi indirizzat. Dan il-proġett se jkun qiegħed ikabbar ir-rizzi fil-laboratorji tagħna sabiex imbagħad dawn jiġu rilaxxati ġewwa l-ibħra u b'hekk inkunu nistgħu niżguraw is-sostenibilità tal-istess speċi.